L-Awtorità tal-Ippjanar komplet blazzjoni ta' infurzar fil-fabrika l-antika mibnija f'żona barra mill-limitu tal-iżvilupp fl-Imrieħel. Dan wara li fis-16 ta' frar li għadda l-qorti ċaħdet il-mandat ta' inibizzjoni. One News jinsab informat li bħalissa għaddeja ħidma bir-reqqa sabiex jiġi separat l-iskart b'mod partikolari li njam minn mal-ħadid. Mallu One News mar fuq il-post, wieħed ma setax ma jinnotax ir-riħa ta' ħruq li kien ġejja mill-fabrika l-antika. Sorsi fuq il-post informawna li nstabu numru ta' fdalijiet tal-annimali illi kienu qegħdin ikunu ta' detriment għall-binja kif ukoll l-akwati. Dan għall-fatt li dawn kienu qegħdin jattiraw ħafna ġrieden u għalhekk is-sitwazzjoni ġiet ikkontrollata wara li nħarqu l-fdalijiet. Malli jitneħħew l-affarijiet kollha li hemm fl-istruttura, l-Awtorità tal-Ippjanar ser tipproċedi għall-fażi finali fejn ser jitwaqqa' il-bini. F'Jannar li għadda l-Awtorità tal-Ippjanar għamlet azzjoni ta' infurzar f'din il-binja fejn instabu numru ta' annimali fosthom aktar minn 300 tajr fosthom tiġiċu pappagalli li kienu f'istat ta' saħħa ħażina. Bħalissa dan it-tajr hija taħt il-ħarsin tal-veterinarji li qegħdin jagħtuhom l-aqwa kura possibbli. Sorsi ta' min jorbot fuqhom qalu lil One News li minkejja li s-sejt ġie informat l-ġimgħa ilu sabiex jgħaddi d-dokumenti kollha meħtieġa bil-għan li juhu lura lill-annimali li ġew ikkonfiskati. Jidher li ma tantx għandu ħil ta' interess hekk kif sa issa għadu ma weġibx. L-istess sorsi qal li l-Awtorità tal-Ippjanar hija impenjata li tara li tiġi esegwita n-notifika ta' infurzar. Dan bil-għan li l-art tiġi lura għall-istat oriġinali tagħha, dik ta' art agrikola.